Il-Kummissjoni Ewropea tirrimarka b'mod pożittiv għall-aħħar riżultati li rnexxielu jikseb pajjiżna b'rabta mas-settur tax-xogħol. Fil-fatt Malta rreġistrat it-tieni l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa u issa n-numru ta' persuni bla xogħol niżel f'livelli rekord taħt il-5,000. Meta fl-aħħar sigħat il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Jyrki Katainen kien f'Malta biex jiddiskuti modi ġodda għad tkabbir tal-investiment u tkellem b'mod pożittiv dwar Malta. Maltese economy is doing good at the moment. And if looking at unemployment rate, it's way below the average in Europe. Growth figure and inflation, they are inflation is exactly in the target of ECB, close to but below 2%. Growth is much higher than average in Europe. Katainen li huwa wkoll il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-impjiegi sostna li pajjiżna xorta qed jikseb ir-riżultati minkejja li l-ambjent ekonomiku mhux daqstant tajjeb. And now when economic environment is shakier than before, Malta still does well. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia semma miżuri li ħall-Gvern fl-aħħar sentejn li qed iħallu l-frott fosthom iż-żieda tan-nisa jaħdmu. Iż-żieda fl-ammont ta' nisa il qegħdin jaħdmu li għamilna żmien fejn konna l-inqas fil-klassifika Ewropea ta' nisa li jaħdmu. Però matul dawn l-aħħar 8 snin rajna qisu trend qawwija u li qiegħda tkompli din ta' nisa li qegħdin ikomplu jaħdmu għal perjodu twal wara żwieġ jew inkella li jiqfu għal ċertu perjodu u jerġgħu jieħdlu jaħdmu. Hemm diversi raġunijiet għal dan. Fosthom il-miżuri li ttieħdu, il-free child care u inċentivi oħrajn matul is-snin. Dwar il-fatt li Malta tinsab biss post wara l-Ġermanja, One News tkellem mas-segretarju tal-General Workers Union Tony Zarb. L-okkażjoni tħares dan riżultat b'mod biżbu kbir għal fatt li kif jaf kulħadd Malta ġiet issa wara l-Ġermanja, ġifieri qiegħda fuq wara l-aqwa pajjiż tal-Ewropa. Min-naħa tagħna nilqgħu dan il-rapport b'sodisfazzjon kbir għal fatt li f'Malta ħajkomplu jitkattru l-impjiegi li jridu jaħdmu l-Malti.